L-Union tal-Cabin Crew li tirrappreżenta 333 impjegat tal-ekwipaġġ tal-kabina fl-Air Malta resqet protest ġudizzjarju urġenti kontra l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. L-Union spjegat li kellha tasal sa dan il-punt sabiex tiġbed l-attenzjoni ta' Abela u Xkembri wara li diversi emails mibgħuta lill-Prim Ministru u l-Ministru konċernat baqgħu mhux imwieġba. Bil-linja tal-ajru nazzjonali tibqa' tinsisti sabiex tkompli bil-pjan tagħha essenzji li jfisser tnaqqis kbir ta' ħaddiema tal-cabin crew. Fil-fatt in-numru jrid jinżel għal 49 b'telf ta' impjieg għal madwar 284 impjegat, tnaqqis ta' aktar minn 85% buħud mill-impjegati ilhom jaħdmu mal-Air Malta għal 20 ta' snin. Sensji li, ironikament, qed iseħħu fil-ġimgħa ta' jum il-ħaddiem. Il-cabin crew qed jgħidu li nuqqas ta' intervent min-naħa tal-Gvern Laburista huwa ksur dirett tal-obbligu tal-Gvern stess sabiex jiggarantixxi l-impjieg skont il-ftehim li ntlaħaq mal-Unjoni lura fl-2016 minn rappreżentant tal-Gvern ta' dak iż-żmien il-Ministru Edward Zammit Lewis. Dan il-ftehim jagħti numru ta' garanziji bi skambju għal qtuħ mifrux u bidliet fil-ftehim kollettiv fosthom garanzija ta' impjieg kontinwu li ma' garanzija issa qed tiġi miksura permezz ta' essenzji ppjanati mill-Air Malta. Dan huwa t-tieni protest ġudizzjarju rigward it-tkeċċijiet wara li l-bdoti tal-Air Malta wkoll resqu protest fil-qorti għal mod illi bih ser jitkeċċew ma' 80% tal-bdoti tal-linja tal-ajru nazzjonali huma wkoll żammew responsabbli għad-danni lill-Ministru Silvio Xkembri. Xkembri hu l-istess Ministru illi attakka lil ħaddiema u akkużhom b'hijack fuq il-kumpanija. U jien mhux se nippermetti li wħud individwi partikolari jħajġekjaw l-Air Malta jew b'xi mod jagħmlu l-Air Malta tagħhom. Dan kien saħħu waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn huwa stess kien ħabbar illi kien ingħata bidu għal proċess ta' mass redundancies fil-linja tal-ajru nazzjonali. Issa l-proċess ta' mass redundancies f'dak iċ-ċirkostanzi beda li f'sitwazzjoni bħal din inti tiġi bi proposta biex tinnegozja waqt ċirkostanzi bħal dawn hija xi ħaġa li mhix aċċettabbli. Jiena ħanamela ċar, jiena għandi fiduċja fil-management tal-kumpanija. L-Alpa kienet allegat li l-Gvern Laburista flimkien ma' tmexxija tal-Air Malta kienu qed iġibu skuża bil-kriżi ta' COVID-19 sabiex jattwaw pjan premeditat. L-Alpa baqgħet tinsisti li tnaqqis fil-pagi kellu jkun wieħed eqwa mill-management l-isfel u deskrivit l-aġir li bih ġew trattati l-ħaddiema bħala imġieba qarrieqa sabiex l-Air Malta toħroġ mill-collective agreement illi suppost huwa effettiv sal-2022. Intant, fl-aħħar jiem sar magħruf ukoll li sa s-sajf it-telf għall-linja nazzjonali tal-ajru jafilħħaq il-130 miljun euro.